sentej l-industrija tal-films f'Malta ħallit 50 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Minn Ġunju 2017 sa din is-sena nġibdu 31 produzzjoni barranija. Fil-Parlament, il-Ministru Konrad Mizzi fit-tweġiba parlamentari qal li l-produzzjoni jidħol 4,883 impjieg, b'55% tagħhom ikunu ħaddiema lokali. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek tkellem dwar il-promozzjoni li tkun ħadet Malta e kif dawn il-produzzjonijiet inħadmu fit-tankiet tal-films fir-Rinella u f'xenarji mill-isbaħ ta' pajjiżna. Fejn tikreja opportunitajiet ta' xogħol u barra minn hekk Malta qed tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha b'mod globali f'din l-industrija. Tul dawn l-aħħar sentejn attirajna films mill-Amerika, minn Hollywood, mill-Ewropa, l-Ingilterra, l-Italja, l-Ġermanja, Netherlands u wkoll Bollywood. Minn Ġunju 2017 sa din is-sena nġibdu wkoll 24 produzzjoni lokali li benefikaw mill-Fond tal-Films. Bit-total tal-fondi allokati jkun ta' aktar minn miljun euro. Flimkien mal-Ministru Konrad Mizzi fassanna strateġija biex inkomplu nattiraw produzzjonijiet barranin f'pajjiżna biex bekk inkunu back to back. Produzzjonijiet li jużaw il-Malta bħala locations, produzzjonijiet oħra li jużaw il-Malta għal water tanks. Kull produzzjoni li qed issir f'pajjiżna qed tibbenefika minn 40% ta' inċentiv li Malta qed toffri lil kull produzzjoni. Ukoll fassanna pjan ta' master plan biex we regenerate l-area tal-Malta Film Studios. Fejn wara 40 sena il-Gvern qed jerġa' jinvesti f'infrastruttura fil-film facilities. Johan Grek qal li l-Kummissjoni tal-Films teqpa' taħdem qatih sabiex tkompli tattira iżjed produzzjonijiet. Bħalissa dax-xahar qed inħammu żewġ produzzjonijiet. Waħda TV series Ingliża u oħra film Amerikan. U ninsab ħafna optimist għażmien li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.